Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Pjazza Santa Margherita f'Tasannat li hija waħda mill-akbar spazji pubbliċi fil-Gżira Awċija. Din il-pjazza ingħatat dera ġdida li ħarset il-bżonnijiet ta' dan ir-raħal biex tkun aċċessibbli għal kulħadd. Il-proġett ta' Pjazza Santa Margherita inkluda bosta xogħlijiet fosthom tibdil fil-pavimentar u l-bankini u xogħlijiet ta' rinnovar fuq it-tuntir tal-Knisja. B'din ir-riġenerazzjoni issa l-pjazza kollha għandha bażi tal-konkrit rinfurzata li tiflassew għal-vetturi. Inbnew ukoll passaġġi taħt l-art għas-servizzi. Fil-preżenza ta' diversi residenti minn Tasannat, il-Prim Ministru Robert Abela tenna li l-Gvern qed ikompli jġib bidla pożittiva, inkluż f'Għawdex, fejn qed ikompli jagħti spazji miftuħa lill-komunità. Hawn kompla jgħid li bir-reġenerazzjoni ta' din il-pjazza qed titwettaq wegħed elettorali oħra li qed wassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Il-Prim Ministru ferraħ ukoll il-Kunsill Lokali ta' Sannat li b'ħidma konġunta mal-Ministeru ta' Għawdex wettqu dan il-proġett ambizzjuż u ħeġġiġhom ikomplu jaħdmu biex jagħtu aktar ħajja lil din il-pjazza u jmexxu l quddiem l-istrateġija reġjonali għall-iżvilupp ta' Għawdex biex il-viżjoni ta' Għawdex gżira ta' villaġġi verament issir realtà. Imminati hawn il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li dan il-proġett twettaq b'ħidma koordinata u konġunta bejn il-Ministeru u l-Kunsill Lokali fejn dan il-misraħ ewlieni mifrux fuq aktar minn 4,000 metru kwadru ġie riġenerat u se jintrat lura lill-komunità Sannatija u lill-poplu Awċi. Is-Sindku tal-Kunsill Lokali ta' Sannat Filip Vella qal li dan huwa proġett li biddel id-dinamika ta' Sannat u kompla jolli l-valur u l-potenzjal ta' dan ir-raħal Awċi.